Segwaċi tal-Kamra Sportiva, nilqawkom għal programmi oħra ta' Mixzone fej illum jgħat live mhux rekordjata għal fatt li ma kellix il-laptop aħjar ma kienx dejja dak il-ħin li nirrekordja wara l-logħba għax kont inkisru u kont nispiċċa bla laptop. Għaddi li naqażajra, insomma. Diġà bdejt nirċievu ċertu messaġġi illum minn il-ħabib tagħna Vince Lu fejn qalli qed tissemma replay tal-logħba, tgħid faqqa Vince ħa ngħidlek xi ħaġa ħabib tiegħi. Laqqas bisraw il-VAR, laqqas bisraw il-VAR, hekkux offside. Ħajkun hemm replay tal-logħba. Imbissa, billi ħarġu l-iskużi, l-FA Ingliża, imbilli keċċew il-Darren England mir-responsabilità tal-VAR. X'ħaj jiġri? Darren England min jew 40 sija qabel il-logħba tagħna kien parti minn tim uffiċjali ġewwa Saudi Arabia. Hekk toqgħod taqqat il-jigsaw puzzle, tinduna lill-Premier League l-assoċjazzjoni tal-Premier League qed tiġi imxaħma biex iġlieda tkun bejn Manchester City u Newcastle. Tiġu tidejdu li xejn aktar żball nifhimha waqt logħba, x'bajna naraw żballi waqtlu kull logħba, daqqa jiġri ħaġa, daqqa jiġri oħra, mhux qed insemmi l-logħba tal-Liverpool biss, ġifieri diġrat il-Manchester United fejn kellhom deċiżjonijiet ħażina kontrihom, ġrat ukoll it-Tottenham Hotspur fejn kellhom ukoll ġifieri Tottenham Hotspur għalkemm lamna kontrihom tim li tranġa, tim li mixi l-qudiem, però daw l-affarijiet ma jistgħux jibqgħu jsiru, daw ukoll din l-istorja rrepetiet is-sena l-oħra għadna fil-bidu tal-likaw, irrepetit ruħha s-sena l-oħra lill-Arsenal kontra Brentford. U għatfa dalla tiġi repetuta ma' timijiet top oħra u jiena nsellem il-kart il-ħabib tiegħi, supporter tal-Arsenal u YouTuber tal-Arsenal, di ħad iġġililkom quddiem ukoll. Għax kollha s'issa mit-top 6 kollha laqtuha u ġrat lilhom ukoll. Jiena mitluf ma nafx ħanaqbad ngħid, dispjaċut ħafna. Tim li l-Liverpool b'disa mill-players u rewx tim b'saħħtu għandhom, jien naħseb il-Liverpool mixjin fi triq tajba, naħseb li l-Liverpool huwa tim b'saħħtu ħafna, il-Liverpool baxar players konna t-nilabu tajjeb ukoll, jiġifieri mhux ħanejt li l-Liverpool kien ħaqhom jitilfu jew xi ħaġa anzi l-kontra li kieku bqajna baxar players konna nerbħu l-logħba faċilment. B'rispett lejn is-supporters ta' Tottenham Hotspur, iċ-ċelebrazzjoni li kienu qed jiċċelebraw fl-aħħar ishom rebħu ċ-Champions League irbaħnielkom aħna meta tlajtu kontrina u kienet l-ewwel darba esperjenza tagħkom li tlajtu f'Tazza Ewropea u ħaddu ma terġa' tiġri sakemm jiena nitla' l-finali tal-Eurovision, ġifieri dawk il-ftit supporters ta' Tottenham li bdew iparlaw naqa' żejt u hawn pjaċir naqlalhom naqa'. Kalmaw naqa' kontra disati players laqtu. U sfortunatament wara logħba kbira li għamel Matip lajna gowl. Laqqas ħanitkellem issa ċina fuq il-prestazzjoni individwali tal-players, nista' ngħid li t-tim kollu tal-Liverpool lab tajjeb. Jekk kien hemm player li spikka waqt il-logħba l-aktar wieħed, nibda nirreferi għal Alisson Becker. Alisson Becker għamel żewġ saves importanti ħafna, żewġ saves fenomenali u ħadd pjaċir nara l-Liverpool jilagħbu għalkemm fl-aħħar spiċċat kif spiċċat. Kull deċiżjoni ħażina. Ora ta' Curtis Jones nalaqħalik, kienet karta ħamra. Offside, forsi kien hemm tgħid 5 centimeters, 2 centimeters dubjus, laqqas kien hemm 5 centimeters, 2 centimeters. Kien hemm 62 centimeters. U mbagħad wara l-logħba żgħat toħroġ stqarrija li ħadu żball human error. Ejja mal-vara xi xedan. Daw xi darba l-Premier League ħajġu investigati, dak ngħidu, da laqqas daw ħniżriet laqqas fi żmien Ferguson ma kienu jsiru ta' ġifieri, laqqas fi żmien Ferguson. Daw ħniżriet kbar. U mbagħad dejna naw l-ewwel karta ta' safra ta' ġota ma kienx, laqqas biss missu l-ewwel karta ta' safra ta' ġota. U mbagħad it-tieni karta kienet safra imma x'ġara bl-ewwel żball li ħadu għax mhux human error wieħed ħadu, miljun human error, bl-ewwel żball li ħadu ta' Diogo Jota, u mbagħad kien hemm it-tieni karta safra
li ġiet oħra f'ħamra. Iwa f'kull logħba tikkaċċunna plejer. Mela l-ewwel bdejna ta' McAllister għal ċuċċata li ma kien hemmx fawl. U mbagħad bdejna Van Dijk straight red card li ma kienx. Issa din logħba tkeċċew żewġ plejers. Kella tkun l-isbaħ logħba tal-Premier League tal-weekend l-għadda. X'ġara? Il-futbol li tant joġob lilna spiċċa. U dan mhux qed ngħidu jiena biss, jien nemmen kull min iħobb il-futbol bħali. Id-deċiżjonijiet kienu wisq ħorox. U din qed issir biex ikun hemm ġlieda bejn żewġ timiet li huma owned mis-Saudi Arabia, Manchester City u Manchester City u Newcastle. Jien hekk nemmen biex jaqdu dawk iż-żewġ timijiet. Jien hekk nemmen ġlieda hekk iridu tkun. Kien hemm min ikkumment aktar kmin illum li ġlieda jridu bejn tkun l-Arsenal Tottenham. It-Tottenham naqas indaħħalhom fl-equation jien. Dejlhom biex jerkunna Tottenham żmien twil. Kellna nkunu mhux b'dax il-plejer biex jerkunna ta' laqqas baxar players, disa players u miljun deċiżjoni oħra ħażina. Karta safra ta' Robertson għal xejn. Robertson ola l-ballun, Pedro Porro jidħol ġo fih, immur ir-referi il-fartas joħroġ l-karta safra għax ħabba ġo fih. U mbagħad ikun hemm deċiżjoni oħra fej Salah jaqbes il-bisuma jolodigwa minn kien insejt, jaqa' mal-art, u jaqla karta safra Salah. Him minnu ma nafx min ġota qabes meta fawlja ġota l-wieħed mill-plesa Tottenham insejt minn kien għax qed ngħidlek moħħ għadni nkazzat ta' vera. Jaqbad il-pjeta Tottenham jagħmellek li referi biex jitħ karta safra u jaqla karta safra ġota meta mlu għal-plejers tal-Liverpool minn għalija McAllister biex jagħmellek għal-karta safra. Għalaħħa McAllister imma insomma mhux ħanqod nidħol dik kienet logħba pastazata kbira u mhux hekk. Għax McAllister wara l-logħba qal ħanilabna kontra 12 plejer, hemm ċans ħajabdu u jagħtu. Hemm ċans jitkeċċa wkoll jitlef xi lopu. Jiġifieri daw ħajkomplu jżidu l-mef fuq il-ferita li diġà fetħolna huma. Jien ma nafx jiena ngħid proud bit-tim tal-Liverpool għandi u ħanejdilkom l-avversarji tal-Liverpool għandhom problemi kbar għax il-Liverpool wara din hemmen li ħorġu għal out biex jiġġieldu kontra kulħadd kif qal Darwin Nunes qal it's us against everyone u ekku. Jien nemmen li Klopp ħajġeddet il-kuntratt tiegħu, jien nemmen Klopp wara li qal dan it-tim qed itina enerġija kbira u qed les li nkompli ninvesti fih, jiena nemmen li Klopp ukoll iwa. Jurgen Klopp iġġeddet mal-Liverpool. Għandna tim kbir, għandna Szoboszlai mutur kbir, ġifieri Matip u Joe Gomez labu logħba inkredibbli, kemm naqlawlu Joe Gomez. Joe Gomez lab logħba inkredibbli. U Matip sfortunatament fl-aħħar sekondi tal-logħba kien hemm dak l-autogol, imma kif rajna fl-aħħar Ellison, Mari Konsla l-Matip, u tipo bdew juru xi tfisser il-vera l-enfasi fuq il-kelma you never walk alone. Illum għandna l-kummenti forsi diversi kummenti qed tissemma kif qal Vince li jista' jsir replay tal-logħba, jsir replay ta' simpatiċi imma Vince replay tal-logħba jaħassa laqqas biss ħajkalkulawna l-inna qed jaħsbu biex ikeċċu l-McAllister għaw biex jagħtu multa jew jagħmlu sospensjoni l-McAllister qed tissemma dik Vince. X'jagħmlu? L-FA Ingliża joboduna jobodu il-Klopp. Issa tlabna biex jissemma l-awdio x'intqalu ma ntqalx. Le issa tara kemm tissemma dik Vince aħseb wara kemm ma tiġi replay tal-logħba, tiġi replay tal-logħba. Ħanejlek, fair enough. Kien hemm ħafna supporters oħrajn ta' timiet oħra qalulna għax lilna l-ewwel laqas li ma qatt ma ġratilna ma li ġrat fil-logħba tal-Liverpool Tottenham huma għaliex mhux qed ngħidha jien biss kien hemm versi YouTubers famużi li jżommu mat-timiet avversarji tal-Liverpool qalu li kienet wisq sfaċċata u kienet esaġerata l-ħseb tal-logħba esaġerata li qatt rajna fil-Premier League id-deċiżjoni żiena saru f'temp ta' 90 minuta li kienu inkredibbli n-numru ta' deċiżjoni żiena. L-editur tagħna Antonella Abera tal-mistħija kif ġimma wara ġimma naraw ċertu episodji tiġu repetuti. Solidarja totali ma' Comrades. Hold up style li kien ikonna aħna l-indiristi fi żmien moġġi ta' dan tas-sibli. Moġġi ta' semmew ħafna miegħi supporters tas-serja wara l-logħba li kellna qalu speċjalment supporters tal-Inter qalu li għax konna ngħaddu aħna. Jiena ma tantx nifollow is-serja fis-sens il-logħb kollha imma ġifieri ħafna mill-kummenti tal-Interisti kienu ara minn xiex ngħaddu aħna. Diversi kummenti oħra ta' Jones ma kienx ħamra laqqas Chris għax daħal għall-ballun mhux għal sjuqu, però sfortunatament
Kwiet jibqa' janalizza sew mhux qed nidħol fid-dettall tkeċċa u dik kienet ġrat ukoll bħalissa mhux qed niftakar f'logħba oħra li kienet ingħatat karta ħamra. Eh, Kulħadd għandu opinjoni, jiena Jones ħaqqu ħamra, imma ta' ġota l-ewwel karta safra għal xejn ħadilu bħalma dan naqbel miegħu. Kif jiena Franz Kremo Brifa, jiena naqbel miegħek ukoll, jiena nemmen li ta' Jones l-ewwel waħda safra ma kienitx, it-tieni waħda kienet safra x'ġara ġidel li kraħ fuq fuq ġota, skużani, fuq ġota u bdejna naraw li daw id-deċiżjoni waħda wara sekonda wara l-oħra jiġu repetuti fil-logħba li kellna nhar il-ħadd l-għadda. Issa ħambatu ħafna l-weekend li ġej ukoll mal-Brighton fis-sens il-Brighton qalaw sitta u żgur mhux ħajqogħdu kwieti kontrina mhux qed ngħid li Liverpool ma jirbux għax jien għandi fiduċja fit-tim tal-Liverpool. Qed nara futbol ferm differenti qed naraw il-heavy metal ta' Jurgen Klopp jien nemmen li mal-Brighton jiġifieri l-Liverpool ukoll ara mhix daqqit li qalaw bista li ġo fihom ħajħorġu għal Brighton ukoll. Ġifier però ħajkun għal Jones nieqes li Jones huwa part importanti mid-dim tis-sena rajna improvement kbir minn għandu ilha f'diversi pożizzjonijiet. Ħanaraw ukoll nuqqas ta' Cody Gakpo li għamel goals stupend imma kien għadu kien weġġa ftit qabel u mbagħad ħareġ waqt il-logħba u mid-dera qed jissemma li hu ħajidħol ftit ġimgħa għandu xi ġimgħat barra u aktar x'Ottubru nistgħu nsejħuh barra mill-daka u plasek ġota nieqes ukoll ġifieri fuq quddiem 1,000,000% ħajkunu qed jilagħbu Salah, Nunes, Darwin Nunes, jalla naraw l-isklużjoni ta' Darwin Nunes u Luis Diaz. Luis Diaz li dispeċini ħafna għalih għax għamel gol stupend u kien ħaqqu jieħu Liverpool minn fuq dakinhar. Imma sfortunatament ma niddeqnu li ċertu kliem l-effej id-diskrivu għantom xinu ma l-effej Ingliża fottewna rebħa kbira li seta' jkollna wkoll kontra Tottenham. Konna nilabu tajjeb sakemm nidewju deċiżjonijiet ħżiena. Fil-li kien ħajsaffar il-gowl ukoll il-referi ta' Luis Diaz u mbagħad alla jbirek sar xi tip ta' komunikazzjoni estraterrestriali u tħassar il-gowl. Aktar kummenti Tiger li riproset tal-intervent għandek raġun 100%. Sfortunatament niddeq ikolli raġun f'dawn l-affarijiet. Jiena għallum ħani qafaw il-supporters tal-Liverpool ngħidilkom mejja u minn hemm mejja ħammorru, sorry bil-kajja ħammorru minn hemm u forsi jekk Alla jrid neħħu dal-episodju kraħ minn fuqna però nemmen li Liverpool ħajkunu hemm. U nħeġġeġ lis-supporters tal-Liverpool li qed jarawna bħalissa jidħlu f'dik White Crypt bħalissa għandna refil ta' Diogo Jota għaddej u l-qudiem ħajkonna refils bomba sorpriża li daw kifet m'hemmx gwadan għalina personali, però fl-aħħar niġbru ħajmur kollu għall-LS. Grazzi, warajja ħajkun hawn il-YouTuber ta' Roma ħajtkellem dwar il-logħba li kellhom fil-weekend l-għadda wkoll. Jien ħanħallikom il-pawza ta' reklami u l-supporters tal-Liverpool ngħidulkom you never walk alone up the mighty Reds. Wasal eluq żmien ommok, missierek, jew xi ħadd minn tal-familja, għandek xi okkażjoni jew xi attività mal-ħbieb u trid issib restorant tajjeb bikel ġenwin u prezzijiet qalbu ta' kulħadd? Post wieħed għandek issib El-Katalan tax-Xajra fejn issib għażla vasta ta' pizza, pasta, grills u aġin f'atmosfera b'element familjari. Għal bookings ċempel fuq 21-800-997 jew żur is-sit tagħna għal iżjed informazzjoni. El-Katalan, ir-ristorant għalik. Ħajjaq tifranka ftit flus fil-waqt li tkompli tixtri bil-kumdità, Gamebreaker fetaħ skema li meta inti tixtri online mis-sit uffiċjali tagħhom jew minn ħanut li għandhom ġewwa bil-Kirkara, int tkun tista' tiggwadanja punti li eventwalment tkun tista' tsarraf fi skonti eċċezzjonali. Mela isma' minnha u tibqax taħsibha, tipprofitta minn din l-iskema l-ġdida li qed joffru Gamebreaker u żgur li mhux se toħroġ iddiżappuntat. Gamebreaker, l-aqwa logħob tal-PlayStation, Xbox u Switch.
Buonasera, l-animu imbidel, imma mhux daqshekk, għax-xorta għadna tim blok medjokri. Biss, dal-weekend ġar event li jien nemmen ħafna fil-karma fil-ħajja. U nemmen iżra ġid tikseb il-ġid. Iżra ħsara u lura ħsara tiġik. Forsi ma tiġikx minn dak il-bniedem tkun għamilt il-ġid miegħu ħsara, imma dan huwa kredu tiegħi tal-ħajja, nemmen ħafna bih u nemmen bil-karma. Tgħidu li huwa laqqas il-logħba mal-Frosinone ma qajmitlek il-moral le. Għallu kollha segwaċi tagħna li l-om iseguna dal-aħħar ftit, jien kont nitkellem fuq referi partikolari. Referi li l-logħba tal-futbol, all right, qed jagħmilha ħsar enormi. You are a disgrace. Għalik qed ngħid Anthony Taylor, naf li mhux qed tismani. Imma bekk forsi għandek xi ħabib hawn Malta jiġi wassallek. You are a disgrace. Missek tistħi. Barra! Barra! Nar is-sibt l-għadda, jien il-futbol kollu nħobbu. Għandi t-tim favorit tiegħi tal-ħibs. Dak ma nibdlu ma' xejn. Għax l-ewwel pajjiżek u fejn jidħlu l-kuluri bojot uħomor ta' pajjiżi jien ma niċħadhomx u qatt ma niċħadhom. Biss kif tafu segwaċi ta' Roma, nħobbhom, nħu pjaċir bis-serħu raskom. Jekk ħelabu lek ħibsu Roma, l-għalet li monna jarom il-Roma ta' ara ma tinkwitawx. Serħu raskom, u jekk għandin il-besger għal dakinhar, serħu raskom li l-ger tal-ħibs għan il-bes. Jew anke jekk jelabu Malta mal-Italja. Għax jien l-ewwel pajjiżi. Biss, nar il-ħatla, nar is-sibt l-għadda, jien għandi t-tifel tiegħi mhux dak li rajtu l-aħħar darba l-Franċesko żgħir, għandi t-tifel tiegħi il-kbir Luigi, issa xi darba laqħolkom ukoll huwa iffissat fil-futbol. Tifel ta' 9 snin jilab illum jilab mal-ħibs. Iħobb ħafna l-futbol, il-futbol ħajtu. Dak il-ħin kif spiċċat il-logħba tara t-tifel li jagħti ħajtu, qalbu, saħħtu għal-futbol. Jibki ħabba ċuċ, ħabba korrott korrott Anthony Taylor. Mawx bniedem u referi iktar korrott minnek u jużaw kemm il-UEFA u kemm il-futbol Ingliż. Għax wiċċek qiegħed, għax biex tagħmel l-oxxenitajiet li għamilt magħna fil-final li fottejt inna l-kampjonat. Għax perswaski, mhux ħanġib skużi. Serħu raskom, minix se nġib skużi, għax minix it-tip. Għax jien imrobbi għal kull daqqa nisfen. Imma li tara tifel jibki u biki mill-qalb sawa u dan it-tifel taraħ jolfoq bla nifs għaliex it-tim tiegħu konna kollha tfal. Jisod ngħid jenneħu minni. Jien niftakarni daqsxejn żmien twil ilu, tinsewx li jiena naħseb hawnhekk wieħed mill-ikbar li hawn bħala YouTuber, għandi 45 sena u ma nistax ngħid kemm għandi. Mela, niftakarni Italja Brazil World Cup Final. Niftakarni nara l-penalti ta' Baggio. Sallum naħseb jekk imorru fuq marsura naħseb iżbu hemm il-ballun. Imma dak iż-żmien bkejt. U bkejt mill-qalb. U daqshekk ħassejta li bni nhar is-sibt jien wara din-logħba ta' dal-viljak ta' l-ispeċi ta' referi, ta' dak referi. U rrid nuri solidarjetà kbira ma' sħabi supporters tal-Liverpool. Għalkemm jien hawnhekk nirrappreżenta Roma. Aħna jew dejjem etta mill-ewwel programmi li tkellimt. Jew ħanur bniġbdu sajxu xiniva, imma għandna denominator wieħed għal dawk tifhmu fil-mezz. Għandna għal qalbna l-logħba tal-ballun. Issa min ixejjer bandiera tal-Inter, min ixejjer bandiera tal-Milan, min tal-Roma, min tal-Lazio. Imma daw bir-rispett kollu ma jistax ikun li nibqgħu għax ti. Jiena u naħseb isum ċerti affarijiet jew kom profeta
Id-dispjaċini għax ġiet il-Liverpool fuqhom, meta tkellimt fuq il-VAR. Iwa ħallina dinja. Aħjar ħallewa bl-element uman milli daħlu xi ħaġa. U din ix-xi ħaġa qed tagħmel detriment. Qed tagħmel detriment lill-futbol. Dar dal-animu rridu ntellaw mit-tfal aħna lil-logħba. Iwa tara sport ieħor tuħu pjaċir. Rugby, water polo. Sirna daqshekk hekk biss. Ħanitkellmu ftit fuq il-logħba Roma Frosinone. Jiena lek jagħtaw imma ma tanix qalbi llum li ma nurix solidarjetà. Roma Frosinone, mela bdejna onestament qed jekk ma nerbħux illum għalkemm Frosinone għaddej minn forma tajba, illu niftakru Frosinone qegħdin sejrin tajjeb. Għandhom coach tajjeb ħafna. All right. Li ir-Roma bdew għaddejjin labu tajjeb, it-tim dar għalkemm rajna logħba fejn ġabet ir-riżultat ta' 2-0 favur Roma u f'mument kruċjali bħal dan sewwa kien jiswa li nerbħu għax ir-Roma qegħdin fi kriżi. Qegħdin fi kriżi kbira. Jiġifieri hemm bżonn li aħna issa inħarsu l-qudiem għall-logħba li jmiss u naraw x'nistgħu nieħdu mill-logħba li ġejja. Iva, f'daqqa waħda l-animu tiegħi hekk ġejt inħossni fuq Roma. Jiddispjaċini imma l-affarijiet, all right, qed jidhru x'ħajkunu għar-Roma. Jiena għandi l-feeling li għalkemm erbaħna 2-0, għalkemm skorja Pellegrini, għalkemm xorta erbaħna u ġibna 3 punti li fuq kollox fil-futbol dak li jgħod, mhux li tilab tajjeb imma li ġib 3 punti, all right. Xorta għadni nara tim sterili, tim bla pjanta futbol. Tgħidu li mel inti qatt ma tkun kuntent. Ejja, imma aħna nitkellmu. Min iħobb il-logħba? Jiena l-logħba tal-futbol jien insegwiha konti żgħir kważi 40 sena. Plus li kont nilgħab il-futbol ukoll. Imma il-logħb m'hemmx. U inti l-futbol titilgħabu bil-logħb. Naħseb vera l-ikbar żball li sar vera kienet problema ta' finanzi, imma l-ikbar żball li sar u li Roma punt solidu bħalma kienet id-difiża għalkemm kien hemm bżonn il-flus naħseb jiena li Ibanez qatt ma kont inneħħih. Sfortunatament illum qed naraw Ibanez għax dik li għandna rum hemm bir-rispett kollu fejn hemm minjoranza grassa u enormi. Ma nistax nara lob. Fejn l-lob? Ġieli tara tfal tal-under 10-11 joffru spettaklu tal-lob aħjar milli kif qed jilagħbu r-Roma. Hawnhekk insanu ħabba tagħna il-Leicester u għadha kif għaddit kumment li iva semmit xi ħaġa li iż-żewġ timiet ta' Ruma dis-sena ħanejdlek naħseb is-sena d-dieħla jekk ħanibqgħu sejrin hekk id-derbi fis-Serje B nilagħbuh. Iva, ma nafx ġara. Issa daw trid tqis. U ma ninsewx x'tilfu l-Lazio, ġifieri. Tilfu plejer tajjeb, kellhom il-flus biex jagħmlu l-kampanja, mid-denja kampanja kwist il-Lazio m'għamlux ma tgħidx bħal Roma. Żarma u Knisja biex rema oħra. Daw m'għamlu xejn. Coaches m'għandhom bżonn l-ebda introduzzjoni għax meta tgħid orrejt mhux se nħallat il-Sarri ma' Mourinho, imma Sarri laqas huwa coach li tarmih. Induru għall-logħba tar-Roma. Mela. Sewa jgħidu. Ħalli tiekol tħallas. Lukaku
reġa' risponda preżente b'gowl mill-aqwa. Lukaku huwa Lukaku bħalu fl-Italja hemm ftit. U għin għalhekk imweġġa u għalhekk qed inħoss għax meta rnexxielek iġġib quddiem Dybala Lukaku ċifole u mbagħad issofri u ma tġibx punti u titlef. Meta għandek dawk it-tnejn quddiem. U bekk da l-animu tiegħi hemm isa ċerta rabja, hemm ċertu dispjaċir. Mela inti rnexxielek taqqat forward line stellari. Iż-żewġ players m'għandhom bżonn l-introduzzjoni biss li kellek tgħid li tażel bejn Dybala u Lukaku. U aħna mill-iskonġuri nażel il-Lukaku għal raġuni waħda minħabba li Dybala huwa fraġli. Hija realtà li tittara. U mbagħad ikollok difiża soda għalkemm il-Rumani u Romanisti ta' Ruma ma' Banjes ma tantx kellhom grazzjen kien jogħġobni immens Banjes. Bniedem dajwa, da fid-dinja jkollok dik ix-xorti da dejjem jisbalja kien fid-derbi. Issa hekk kwistjoni taf għal-ħajja ġrilek ġiet tiddefa tistudja l-eżami u f'dan l-eżami ma tinġabarx. Jista' jkun il-każ ukoll tiegħu li dal-bniedem kien qed isofri hekk imma lija kien li neħħejna li Banjez naħseb qed inħossuha. Għas frattant kien joħroġ itella l-bandol minn wara. Biex Ruma għandi suspetti kbar iva li l-plejers mxabbaj Mourinho. Diġà tkellem fuq għadi fil-programm l-għadda qabel dan, meta kommentajt it-telfu miljanti mal-Ġenova. Isu hemm nuqqas ta' ħeġġa. Mela il-Roma tal-erbaħna l-Conference League, personalment jien narhom li kienu bħala kittejt kwalità ta' tim. Naħseb kienu inqas mill-kwalità ta' tim tal-lum, biss kien hemm il-qalb. U dik fil-futbol hija kollox. Jekk inti mhux se tagħti qalbek, speċjalment għal sħabek u għat-tim, ir-rebħa mhux se tiġi. Għandek kemm għandek individwu issa billi għandek il-Dybala u l-Lukaku quddiem sewwa u dawn mhux jiġu blanen. Dalli ma plejer ħawt jinsillek hemm nisfel hawn plejers li jagħmluha sa Lukaku stess. U Dzeko wkoll li jinżulek minn hemm isfel. Biss, ma nafx, jiġifieri ir-Roma tfadal ħafna xi tranġa tajjeb li ġibna ir-riżultat li tagħna 3 punti. Mhux se ngħid meritevoli jew għax ishom il-Frosinone jew kienu ġuditonu ma nafx. Onestament, b'din ir-rebħa ma rridx nalludi ruħi. Għax imbagħad nerġa' niddisappunta ruħi. Mela issa irid inżomm low profile fuq din ir-rebħa. Jalla din rebħa il-plejers tiġihom daqsxejn konvinzjoni morali ma nixtieq nagħmel kontinwità li s'issa dis-sena fit-tim tar-Roma ma rajtix. Tajna 7, povri Empoli, povru coach, għax bella ta' kulħadd, imma l-bqija dni far away from dik ir-Roma li ħlomt biha meta rajt il-Calcio Mercato u jiena stess dan il-programm kont tajtu Calcio Mercato da 9. Jekk mhux se jkun hemm ir-rieda mill-plejers u li jaċċettiku fuq ħafna. U dejjem hu l-perjodu fejn mat-tielet staġun ta' Mourinho kulħadd jaf x'jiġri. Ġrat diversi postijiet nispera u nixtieq. Mourinho x'inhu huwa rebbieħ. Antipatku, okej, biss. Di bħal meta inti tagħmel CV. Ħadd Mourinho bis-CV tiegħu ħajkollok numru kbir ta' pluses. Imma ħanerġgħu ngħaddu għall-logħba. Ġew żewġ gows, wieħed ittienu minnhom ġie minn Pellegrini u ħabib tiegħu għad li konna qed nikkummentaw. Għalli qed tara dejjem tmaqdru qedlu jiena Pellegrini mhux immaqdru, imma meta tikkompara li inti tkun il-kapten ta' Roma, aħna drajna mhux bħal Lazio, u rajta jgelli li. Il-kaptins tagħna ma nafux min huma, jew il-kaptins tagħna implikati f'xi ħaġa ħażina, aħna mdarin bikoni bħala kaptins ta' Roma, bħal Totti u De Rossi.
Taf kemm tittoħlom għal-jom dawk? Mhux billi toqgħod tgħidli Banjes u Nodinojta, għax imnalla kien Banjes għalikom, għax kieku kontilkom ma taraw derbi żmien. Ma importax. Mela, Skorja Pellegrini. Kienu ħabib tiegħi, qed ngħidilkom għalli llum għalli Skorja. Ma xorta. Xorta jena lija Pellegrini bir-rispett kollu mhux ta' fibra biex ikun kapten tar-Roma. Kapten tar-Roma, pereżempju, jiena nara ħafna idea lil Mancini. Jew plejer li nħobb ħafna jiena u hawn nidejqu ħafna Zanetti. Skużawni li konna ġibna lapsus qed titħaq Sur Antonello għax favorejdi għandi sima kbira li Javier Zanetti meta semmi ħanerġa' beż fuq di meta semmi Javier Zanetti, Francesco Totti del Piero, tħobbhom jew tobodhom dawk ikoni sagri tal-futbol kif kien Baresi, Maldini biex ma nibqax sejjer. Mela, kont qed ngħidilkom fuq l-ex Atalanta, plejer tan-Nazzjonal, Brian Cristante, hemm Ruma hemm ma jaħmlux, ma biss jiena lija jekk nitilfu il-Cristante r-Roma, mhux ġol ħajt immorru ta' u naqbżuh. Biss qed jagħmlu li sinjal hemm ir-reġija x'jiena ngħid ħafna biex nibda nagħlaq, nixtieq nirringrazzja lill-kollegi tiegħi YouTubers lil dawk kollha li jseguna. Apparti minn hekk ukoll nixtieq nagħlaq billi nirringrazzja għax kif tafu biex ittella programm bħal dan trid il-ħin, trid il-flus u għalhekk nixtieq nirringrazzja lil dawn l-sponsors El Catalan. Irranġajt nil-lejla bi Antonello daqbatni l-ġuħ għax kull meta nkun hemm vera nieħol tajjeb. Apparti minn hekk il-Game Breaker, il-ħanut favorit tat-tifel tiegħi għax minn hemm imur jixtri l-lob, Spaces u The Barber Room. Mid-dera ħanżuru dal-waqt. Inselmilkom u l-lejl tajjeb. Narakom għall-logħba li jmiss. Notte